Il-Prim Ministru Joseph Muscat stenna l-grazzi minant in-nies tal-li se jagħmel il-proġett ta' Central Link u l-permezz tiegħu se jinqerdu mijiet ta' siġar u għeliqi. Dan qalu l-ħadd filgħodu waqt intervista fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista One Radio. Issa x'ħanamlu huwa jgħidulna għax m'għandkomx tagħmlu huwa din it-triq din dejjem ħassib event laqgħa taħat ma ħajġi ġifieri u speċjalment jgħidlek grazzi ta' xi ħaġa. Intant Joseph Muscat tul l-intervista infexx jgħajjar membri tal-oppożizzjoni injoranti għaliex esprimew l-opinjoni tagħhom. Tħakt nara ċertu reazzjonijiet minn xi esponenti tal-oppożizzjoni li urew l-injoranza tagħhom ħanejda bl-iktar mod ċar. Fil-vot dwar is-Central Link quddiem l-awtorità tal-ippjanar, l-oppożizzjoni permezz ta' rappreżentanta Martes Portelli ivvutat kontra dan il-proġett. L-istess għamel il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Ħattart Giorgio Xkembri.